Il-Ministru Owen Bonnici li kien parti mill-Kabinet ta' Joseph Muscat sa mill-bidunet tal-ftehim kundannabbli illi sar bejn il-Gvern u Vitals u sissegwament ma' Stewart baqa' jaħrab milli jerfa' xi tip ta' responsabbiltà u barra minn hekk ma għamel l-ebda apoloġija lill-poplu talli kien u għadu parti mill-Kabinet li seraq il-miljuni lill-poplu Malti. Dan wara li fil-qorti li mħallef Francesco De Pasquale biċċer id-dil ta' tl-isptarijiet St. Luke's, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali Tawdex li nataw lill-kumpaniji privati għad-detriment tal-poplu Malti wawċi. L-erba' filgħodu Net News ipprova jistaqsi kemm il-darba lill-Ministru Owen Bonnici sabiex jagħti ħiel u dettalji lill-poplu dwar min se jkun qed jerfa' responsabbiltà għal dan kollu. E kif l-aħħar jiem l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat tefa' ħtija kollha fuq il-Kabinet ta' żmienu, filwaqt Robert Tabella farfara wkoll fuq taqablu. Iżda Owen Bonnici baqa' jaħrab milli jwieġeb. Terfa' responsabbiltà. Il-ħidma li qed nara huwa t-triq quddiem fejn jidħlu s-servizz tas-saħħa. Meta dan l-istazzjon staqsih dwar se jsir mill-miljuni ta' euro lill-Gvern tal-Labor tal-Vitals u Stewart minbut il-familji Maltin wawċin u Bonnici reġa' ħarab milli jwieġeb. Dwar il-flus li nataw il-Stewart u l-Vitals, kif se nataw lura l-poplu? Ukoll il-poplu se jkun qed jara l-ħidma tal-Gvern. Fil-kummenti tiegħu lil dan l-istazzjon Bonnici nfexx jiftaħar bis-sistema li qed jitmexxa biha s-settur tas-saħħa filwaqt irid jagħti x'jifhem li dan is-settur qatt ma kellu problemi. Jien ma naqbilx miegħek li kien hawn dgergir dwar qasam tas-saħħa. Iżda r-realtà turi mod ieħor. Matul dawn l-aħħar ġimgħat Net News irrapporta tħassib tan-nies dwar il-problemi fis-settur tas-saħħa li qed ikomplu jiggravaw jum wara l-ieħor bil-kummenti fuq il-midja soċjali ma naqsux b'xanfira wara l-oħra lill-Gvern Laburista. Dan kif qed ikomplu jiżdiedu l-pazjenti fil-kuruturi tal-Isptar Mater Dei filwaqt li oħrajn lanqas għandhom il-bżonnijiet bażiċi. Bil-Gvern jibqa' ma jagħmel xejn quddiem din is-sitwazzjoni u Owen Bonnici ifarfara fuq il-Ministru nkarigat mis-Saħħa Chris Fearn. Fuq dan il-punt diġà tkellem kemm il-darba l-Ministru nkarigat, Dr. Fearn. Intant b'daħqa fuq wiċċu Owen Bonnici baqa' jinjora d-domandi ta' Net News u la tagħna soluzzjoni għal flus il-Gvern Laburista tal-Vitals u Stewart mill-but il-familji Maltin wawċin u lanqas ma qalinna jekk hu se jerfa' ir-responsabbiltà ta' dan l-aħħar skandlu li xxokkja pajjiż. Tapologizza għal dak li ġara. Ġimmus se tapologizza, Ministru.